Emmen jgħid li għajt li bir-riċetta li hija tajba għall-fetlos, forsi x'ħan sajjar jew x'ħan ipprepara, jew għajt li bis-sigriet biex il-fetlos tiegħek jkun iktar malajr. L-aktar riċetta tajba hija l-aktar riċetta antika naħseb li qatt eżistiet. Ir-riċetta li inti dak li tagħmel tagħmlu b'mod regolari, tagħmlu ta' spiss u tagħmlu għat-tul ta' żmien. Aħseb ftit, inti tgħallim xi ħaġa għax għamilta b'mod regolari, għax ippraktis jgħidha u forsi kkoreġewk fiha, eċetera. Inti pereżempju kellek it-tfal jekk inti mara, għax inti b'mod regolari ħatħsib tat-tarbija tiegħek. Ġofik għal 9 xhur, jiġifieri għat-tul ta' żmien, u r-riżultat kien tarbija. L-istess ħaġa għall-fitness u l-fetlos. Ġifieri inti biex tasal ċertu riżultati, trid tiekol sew għat-tul ta' żmien, trid tagħmel exercise regolari intensiv. Kif nistaġġirixxu aħna and you better life nofsija sura ta' nies, idealment f'ambjent ta' grupp, fejn coach li qed jgħidlek x'se tagħmel, x'ma tagħmilx. U anka grupp ta' nies illi bħalek iridu jnaħu naqra xi ħamu jittawnew. Dik il-ħaġa tagħmel għat-tul ta' żmien biex iġib ir-riżultat. Forsi tgħid li jiena ma nistax nagħmel exercises malart, mhux problema, mhux skuża. Exercises għaw kemm trid u rari huma l-kundizzjonijiet li minħabba fihom ma tista' tagħmel l-ebda exercise. Allora x'inhi l-aqwa riċetta? L-aqwa riċetta hija illi tagħmel dak li inti tieħu gost, dak li inti taf jew temmen li ħajtik ir-riżultat. Tagħmlu regolari u tagħmlu għat-tul ta' żmien. Issa mhur preparat dik ir-riċetta billi l-lejla stess tniżżel fil-kalendarju fi x'ħin għadha ħa tagħmel is-session tiegħek, fi x'ħin ħa tagħmel l-exercise, jew jekk forsi inti għadek minn tiġ xi programm, tagħmel jien naf appuntament ma' xi ħadd għadha ċempel. Jiġifieri l-aqwa l-importanti li għadha tieħu dak il-pass. Issa forsi għalik huwa l-ewwel pass, forsi għal ħadd ieħor huwa pass li ilu diġà jagħmlu, però wasal iż-żmien illi jerġa' jibda jagħmlu bis-serjetà. Jekk nista' jgħinek xi ħaġa, kman dani, ħanitolbok tagħmel like jew love ta' dan il-post, ta' dan il-video u tagħmlu share biex jekk imqar ftit minn sħabek jitgħallmu xi ħaġa llum, jew bis-saħħa tiegħek tek iddaq xejn ta' share jew like huma bdew jibdlu ħajjithom, naħseb inti ħadd tkun kuntenta ħafna anka kif ħajkunu kuntenti huma. Narakom.